Il-Prim Ministru Gonzi għalaq Kunsill Ġenerali mimli attakki uħud minnhom isteriċi fuq l-Oppożizzjoni u l-mexxej tagħha Joseph Muscat. Anke Gonzi nnifsu ma qatx lura milli juża lingwaġġ li fil-politika konna ilna ma nisimgħu bħalu. Iżda b'relazzjoni għad-deċiżjonijiet li ħa, Gonzi jgħid hekk. U manna xej li jħamrilna wiċċna, Peter, xej manna li jħamrilna wiċċna. Il-Prim Ministru għamel din id-dikjerazzjoni meta kienet jiġġustifika d-deċiżjoni tal-Power Station ta' Dellimara li xebbaħa mal-bini tal-isptar Mater Dei. Mbagħad lestejnieh u qalulna sptar of state of the art. Interessanti li Gonzi kritika s-sitwazzjoni li wiret minn Teddy Fenekadami 6 snin ilu biex jiġġustifika d-deċiżjonijiet li ħa. Iżda bid-deċiżjonijiet li ħa, pajjiżna illum jinsab f'din is-sitwazzjoni. Fuq wiċċ li dejn mertu tagħna ħbib. Minkejja li tkellem dwar dak li ġara fil-Parlament fil-jiem li għaddew, baqa' m'għamilx apoloġija lil Justin Caruana. Bħalma m'għamilx referenza għal 15-il miżura mresqa minn Joseph Muscat għal tmexxija aħjar u għalhekk xtaqna nistaqsuh dwarhom. X'inhi r-reazzjoni tiegħek għal 15-il proposta li ressaq Joseph Muscat? Għanajlek, għamil diskors ta' sija, naħseb kemm għandkom biżejjed biex timlew il-bulletin tal-aħbarijiet għal 3 ġimgħat. Il-Kunsill kien ikkaratterizzat minn attakki uħud minnhom isteriċi ta' xi kelliema li kienu qishom qed jitkellmu lejliet elezzjoni ġenerali, fosthom tal-Whip Nazzjonalista David Aġus. Intom moħħkom biex tkissru u s-sabtu fil-Parlament, aħna moħħna ser ikompli jaħdem fuq kif se noħolqu x-xogħol. Fil-qasam politiku, we are the champions. Kien ostingat li l-lum attent kif jitkellem għax qal li nkella l-Prim Ministru jirrabja miegħu. Tkellem fuq l-eluq tat-tarzna u qal li l-Gvern rid jifranka l-flus. Interessanti li fil-Kunsill ma intervjenitx il-Ministru Dolores Cristina.